Matul in-nofsinhar ta' filgħodu tal-ħadd 11 ta' Diċembru 2011, il-Partit Nazzjonalista għażel li jiddiskuti dak li seħħ f'pajjiżna f'Diċembru tal-1986. Għal sija sħiħa, id-diskussjoni ffukat biss fuq avveniment li kien seħħ f'Ħalsafi 25 sena ilu. Pietru Pawl Busuttil, illum sindku tal-lokalità, kif għamel f'ħafna okkażjonijiet oħra, jirrakkonta l-esperjenza li għadda minna dakinhar. F'mumenti tal-laqa kien intervistat ukoll iben is-sindku ta' Ħalsafi. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tkellem biss fl-aħħar ftit minuti tal-laqa. Minkejja il-laqa ffokat b'mod esklusiv fuq il-passat ta' pajjiżna, Lorenz Gonzi qal il-Partit Nazzjonalista organizza din il-laqa biex iħares lejn illum u lejn dak li ġej. F'Ħalsafi Lorenz Gonzi qal li fl-aħħar 25 sena il-Partit Nazzjonalista bena mill-ġdid lil pajjiżna. Ftaħar li fl-aħħar 25 sena il-Partit Nazzjonalista bena mill-ġdid is-sistema edukattiva. Madankollu ma qal xejn dwar il-fatt li pajjiżna għandu l-akbar numru ta' żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea kollha li ma jkomplux jistudjaw wara li jtemmu l-edukazzjoni sekondarja. Ftaħar li fl-aħħar 25 sena l-Partit Nazzjonalista bena mill-ġdid is-sistema tal-ġustizzja u l-korp tal-pulizija. Iżda ma refera xejn għal kritika qawwija dwar dawn iż-żewġ oqsma li saret fl-aħħar ġimgħat mid-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono. Il-Prim Ministru ftaħar ukoll li fl-aħħar 25 sena il-Partit Nazzjonalista daħħal il-ġustizzja soċjali biex skont huwa ħadd ma jibqa' lura. Fl-ebda ħin iżda ma semma l-kontijiet tad-dawru l-ilma u l-piżijiet kbar li dawn ġabu fuq ħafna familji. Skont il-Prim Ministru Pietru Pawl Busuttil huwa bniedem li kellu rwol importanti ħafna f'dik li sejjaħ bħala trasformazzjoni ta' pajjiżna fl-aħħar 25 sena.